Insellmilkom, illum it-3 ta' Novembru, infakru lil San Iljun il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja, nilqakom għal-Quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu il-parabola tal-qaddej li Ġesu jgħidilna għamel biss dmiru u hekk jurina li aħna midjunin mal-ħniena tiegħu. Mulej, għamilni qaddej ġenerus u fidil għas-sejħa tiegħek. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif smajna illum qegħdin niċċelebraw qaddis kbir San Iljun, il-Kbir ismu miegħu, li dan Papa għal 21 sena, mis-sena 440 sakemm miet fis-sena 461. Huwa magħruf ukoll bħala Duttur tal-Knisja, fil-fatt huwa l-ewwel Papa li ġie ddikjarat Duttur tal-Knisja. Il-kitbiet tiegħu huma kitbiet sbieħ ħafna, mhumiex twal, u naqrawhom fil-festi prinċipali tal-Knisja. Fil-festi prinċipali tal-Knisja, il-miliet, l-Għid, naqraw il-kitbiet ta' dan il-Papa Qaddis li kien Papa issa 1600 sena ilu. Kien Papa fi żmien diffiċli ħafna l-Knisja, l-Imperu Ruman kien qed jitfarrag biċċa biċċa u l-Isqof ta' Ruma kien ukoll mexxej li kellu impatt qawwi wkoll fuq il-Belt ta' Ruma u fuq l-Oċċident. Kien il-Papa li għen biex il-Knisja tisseddaq fil-fidi li Ġesu Kristu li ben ta' Alla għandu n-natura ta' Alla u n-natura ta' bniedem. U hekk wassal għad-definizzjoni importanti tal-Konċilju ta' Kalċidonja, mhux il-bogħod minn Istanbul tal-lum. San Iljun ukoll kellu jiddefendi lill-Belt ta' Ruma għal darba darbtejn. L-ewwel darba l-Imperatur bat lilu biex iwaqqaf lil Attila li kien re qawwi tal-Vandali. Aħna l-kelma Vandali ġej minn din l-esperjenza. Daw kienu jinżlu l-Italja għax l-Imperu Ruman kien dajjef ħafna, ikissru, jaħarqu u joqtlu. U San Iljun irnexxielu jipperswadi lill-Attila dan ir-re kiefer ħafna u qawwi ħafna biex jirritorna lura minn fejn ġie. Meta mbagħad reġgħu niżlu darb'oħra taħt ġenerali ieħor ma setax jeħles lill-belt mis-serq imma almenu iddefenda l-poplu mill-qtil. Kien Papa li ra ħafna għawġ imma fl-istess ħin kien Papa tant ferm u tant qawwi fil-fidi tiegħu. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni tal-Papa San Iljun biex ma naqtgħu qatt mid-diffikultajiet tal-ħajja u nkunu fidili lejn is-sejħat li l-Mulej għamlilna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla jint waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blata sħiħa u ma tħalli qatt lis-setat tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San Iljun hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem iżjed fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, int għallem skont id-dottrina sħiħa li l-xjuħ ikunu irzina, għaqlin, serji, meqjusa, sħaħ fil-fidi, fl-imħabba u fis-sabar. L-istess in-nisa xjuħ għandhom iġibu ruħhom kif jixraq lin-nisa qaddisa. Ma jqassux fuq ħadd ieħor, anqas ikunu l-sira tal-inbit. Għandhom jgħalmu tajjeb biex hekk idarru n-nisa żgħażagħ iħobbu lil żwieġhom u lil uliedhom. Ikunu meqjusa, safja, nisa tad-dar, twajba u bidjenti għal żwieġhom ħalli l-kelma ta' Alla ma titkasbarx. Hekk ukoll ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex ikunu meqjusa. Qis li inti nnifsek tkun f'kollox mera ta' bniedem li jagħmel it-tajjeb. Bniedem ta' dottrina safja, ta' serjetà, li għandu kelma sħiħa li ħadd ma jsib xi jgħid fiha. Sabiex kull min joħodha kontra tagħna jibqa' mħawwad billi ma jkollu xejn ħażin xi jgħid fuqna. Għax deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni li bledmin kollha. Trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u dera tal-glorja tal-kbir Alla u s-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. U li ta' lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu imħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' għal dejjem. Il-mulej isaħħaħ il-mixji tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bitriqtu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmar għal dejjem. Il-ġusti jirtu l-art u jagħmlu fiha għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa x'se jgħidlu? Ejja Isa uqgħod għall-ikel jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol u nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaw se jrodlu ħalli l-qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom. Meta tagħmlu kull ma tkunu ordinati, għajdu: aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Din il-kelma ta' Ġesu x'qed tipprova tgħidilna llum. Aħna nafu li mhux veru li ma niswew għal xejn. Anzi, il-mulej irridna nieħdu sehem bit-talenti li għandna, bit-talenti li tagħna,
biex inkunu ta' servizz għal xulxin u anke għas-saltna tiegħu. Li jixtieq huwa li aħna nkunu liberi nagħmlu dak li għandna nagħmlu mingħajr ma nistennew ħafna promotions, ċfuf, titli, onorifiċenzi. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Kultant inħares lejja nnifsi fil-mera, inħares lejna u nara ħafna qaċċa l-fruwa. Il-mulej permezz tal-kelma tiegħu qed jippurifikana minn dan kollu, jixtieqna liberi kemm tkun ħaġa sabiħa. Li fid-dinja tagħmel dak li għandek tagħmel u s-sodisfazzjon li jkollok għax għamiltu, mhux qed tippretendi li jċabċbulek, ġament iċabċbulek mhux iċabċbulek, li jċabċbulek jew tippretendi li se jfaħruk. Kemm hawn fruwa li aħna naqgħu fit-tentazzjoni li nixxenqu għaliha. Jien għamil dak li kelli nagħmel, l-għażla li għamilt kienet imdawla mill-mulej, dak għandu jkun is-sodisfazzjon tagħna. Għaliex aħna għaddejja tiegħu, imma ma ninsewx li dak li jgħidilna Ġesu tipikament l-ewwel li jagħmlu huwa hu. Lill-missier meta ra ġejda l-kalċi fuq u tamrar għallu jekk jista' jkun jgħaddi minn fuq dal-kalċi. Bat waqaf il-mulej fl-ort tal-Ġetsemani u għallu mhux li rrid jien, imma li trid int. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nitalmu minn Ġesu inkunu liberi mill-kull fruwa tad-dinja. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Iljun il-Kbir. Li kbir mhux għax kienu jsejħulek fi żmienu meta miet wara 21 sena Papa, il-poplu ħass li kien tilef raj tas-sew kbir. U aħna li għandna l-grazzja li naqraw il-kitbiet tiegħu fit-talb prinċipali tal-Knisja fl-ikbar festi tal-Knisja, nifmu, mhux biss bil-Latin sabiħ li kiteb, imma kemm kien hemm mħabba kbira għal Ġesu fil-qalb ta' dan ir-raġel twajjeb. Nitolbu għalhekk għall-Papa Franġisku, suċċessur ta' Pietru u tal-Iljun il-Kbir, biex il-mulej jidawlu b'qalb kbira, b'kuraġġ u jżejnu bis-saħħa. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-isfijiet kollha tad-dinja, għas-saċerdoti, għad-djakni, għall-lajċi, biex aħna ma nintilfux niġru wara l-fruwat ta' din il-ħajja, imma jkollna l-faraġġ li għamilna dak li kellna nagħmlu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vittmi, għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom frontliners, awtoritajiet tas-saħħa, tobba, nurses, kull min qiegħed jgħin biex il-mulej ikunu l-qawwa u l-faraġġ tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Qed tissemma l-possibilità ta' titqiba kontra dan il-virus erriedi. It-talba tiegħi hija li l-frott tax-xjenza jitqassam b'ġustizzja u b'imħabba lil kulħadd. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' tagħna. U b'mod speċjali tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil ħutna il-mejtin. U bl-interċessjoni tal-qaddisin tiegħek tagħtina l-grazzja li jkollna l-faraġġ li għamilna dak li kellna nagħmlu bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamblej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej dawn id-doni u nitolbuk biex fi-tiba tiegħek iddawwa lill-Knisja mqazza ħalli l-merħla tiegħek tikber u tissaħħaħ kull imkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha ir-rajja li joġbu lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Iljun il-Kbir, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smowiet. Imbirek min ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smowiet. Qaddis ta' sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex nagħduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa San Iljun il-Kbir u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għahdi l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek li inti tmaħħa bikel qaddis. Mexxija bid-drieħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħielsa u tibqa' sħiħa fir-rabta tagħha miegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmu. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Alla biex ikun jistoqenna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla, Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Hen għalina. Spiritu Qaddis Alla, Hen għalina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Hen għalina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om blateba, Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob Om għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima,
Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Hen għalina. itlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna mulej għaddeja tijak nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U int laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlobu għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Iljun il-Kbir, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu,
imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Ninfurmawkom li l-Quddisa ta' għada se tixxandar fuq TVM2 fil-5 ta' filgħaxija u mhux fil-5:nofs. Filgħodu ix-xandira tkun fil-ħin tas-soltu, jiġifieri fid-9:nofs. Fis-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tkun parti minn din il-missjoni, tista' tgħin il-Knisja billi tagħti donazzjoni online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta, jew billi ċempel filgħodu għal aktar informazzjoni fuq in-numru tat-telefon 21 241 281. Grazzi bil-qudiem tal-ġenerożità tagħkom. Il-Knisja tappella biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni direttivi għal ħarsin tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, l-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Infakru wkoll li d-dispensa mill-obbligu tal-quddies għadha fis-seħħ. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.